Il-Gvern sa jkun qed jinvesti madwar 27 miljun euro fuq perjodu ta' 5 snin biex jiżgura stabilta fil-miżati mħallsa minn familji li jibgħatu l-uliedhom fl-iskejjel indipendenti. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjega li l-ftehim approvat mill-kabinetti tlieta filgħodu ffirmat tard war nofsinhar mal-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel Indipendenti għandu lan li jevita li l-familji ntlaqtu bżiediet kbar fil-miżati ta' wliedhom. Dan frott l-aġġustamenti riċenti fis-salarji taħt il-ftehim settorjali ġdid tal-edukaturi. Żidiet li fil-bidu kienu ħajkunu qegħdin jolew saħansitra sa' 24% diversi ħlasijiet li jaqbżu l-1000 euro fuq kull tifel u tifla illi jkunu dovuti min-naħa tal-familji u permezz ta' din l-għajnuna diretta investiment li fuq 5 snin jilħaq kważi 27 miljun euro qegħdin nassiguraw illi l-familji jiġu protetti minn kontijiet li jkunu għalew b'mod abnormali. Il-ftehim ikopri l-allowance ta' darba li ngħatat fil-ftehim settorjali ta' 1000 euro l kull edukatur, kif ukoll l-allowance ta' 1000 euro li ngħatat lill-edukaturi fil-primarja. Intqal li jkopri anke l-arretrati kollha permezz tal-ftehim settorjali lill-edukaturi blura minn Jannar tal-2023. Tħabbar ukoll il-ftehim jinkludi wkoll żieda sostanzjali fil-per capita tal-iskejjel indipendenti tul il-5 snin. Naħseb li dan jikkombaċa tajjeb ħafna ma' dik li hija l-viżjoni tagħna, viżjoni li għandna settur edukattiv wieħed għandek l-iskejjel tal-gvern, tal-knisja u anke indipendenti, fejn għandek eluf ta' studenti illi dejjem iridu jingħataw l-aqwa edukazzjoni possibbli. Fl-iskejjel indipendenti bħalissa jattendu ftit aktar minn 8,000 student u dawn iħadmu aktar minn 900 edukatur.